L-għanet li ġiet waqfa dil-awtorità, issa għandna punt ta' referenza fej 9 TDR li aħna fil-preżent noperaw fihom. Huma regolati, nafu eżatt x'servizzi hu mistenni li aħna nagħtu lill-anzjani tagħna u li nimxu kollha biex nagħtu d-dinjità tar-resident li aħna għandna fid-djar tagħna li aħna nieħdu ħsiebu. Li għall-ewwel darba nara il-liċenzja tfisser li aħna qegħdin in-line mal-standards li ġew stabiliti mill-Standards Authority li qegħdin numru u li qed nagħtu servizz ta' kwalità il-klijenti tagħna li jista' jassiguraw il-klijenti kemm il-ġenituri wkoll kemm il-guardians li s-servizz huwa ta' kwalità għolja li żgur hemm iktar impenn min-naħa tagħna biex inkunu nistgħu nintegraw il-persuni b'diżabilità fil-ħajja tal-komunità tagħna. Ukoll li nassiguraw li l-istaff ukoll jara li jżomm l-standards li huma imposti mill-awtorità. Definitely li l-standards li ġew in place iktar qed jirregolarizzaw is-settur tad-diżabilità. Aħna konna ġa speċi in-line imma sa ġifieri with such standards nkunu iktar focused li nagħtu servizz tajjeb lill-beneficjarji l-klijenti tagħna. Il-liċenzjar tagħna ta' Darfrata Jakoba speċi ħadimna biex ikollna l-standards biex għax ma kien hemm l-standards għaliex aħna dejjem ħarisna li dak kollha li kienu għaddew minn din id-dar snin ilu għax inna miftuħin 12 sena u dak li huma dejjem ħaqhom id-dinjità tagħhom. Huma x'inhuma kien il-background tagħhom. Dawn l-standards jiggarantixxu li ma nitilfux l-impenn tagħna dwar din id-dinjità li kull bniedem għandu. Xi minn daqsxejn tal-kontroll bidej hekk imma insomma dejjem fuq ponu sodaj biex dak li inti tista' tipprovdi bl-aħjar mezzi kollha li jista' jkun. Kull bniedem għandu d-dinjità tiegħu. Sewa sen ilu waqafna l-awtorità tal-standards u pass bdejna nagħmlu leġiżlazzjoni wara oħra biex ir-regoli jsiru leġiżlatura. U allura persuna tittobdihom bil-fors. Ma baqax iktar xi ħaġa li inti tagħmilha b'mod volontarju imma tissegwiha b'mod leġislattiv. Illum il-ġurnata allura qegħdin ngħaddu għal fażi oħra fejn dawn l-entitajiet li kellna hekk ġew investigati biex ngħidulhom hekk, rajna x'inhuma s-servizzi li qegħdin joffru, raw li s-servizzi li ċ-ċittadin qiegħed jirċievi huma up to standard kif aħna qegħdin nisqu fil-leġiżlazzjoni li għamilna u allura tajnihom il-permess li jistgħu joperaw. Din ma kienx teżisti u f'Malta ma kienx hawn l-ebda istituzzjoni, awtorità li tara li dawn l-standards jinżammu u jibqgħu jingħataw servizz ta' kwalità. Aħna jimpurtana li persuni b'diżabilità, l-anzjani, li kull min jixtri servizz kemm mill-gvern kif ukoll minn xi entità privata jew inkella minn xi NGO jingħata servizz ta' kwalità. U l-flus li jkun qiegħed jonfoq anki aħna bħala gvern ikunu qegħdin nofquhom mingħand entità li tina value for money. Fl-aħħar mill-aħħar aħna għandna responsabilità kbira għax il-flus li qed nofqu huma l-flus tat-taxpayers. Allura rridu li dawk il-flus nieħdu lura valur tal-flus li qegħdin nagħtu. U din l-awtorità hija lid tal-gvern li tiċċekkja li kull entità, kull istituzzjoni li tipprovdi xi tip ta' servizz qiegħda tilħaq dak il-livell mixtieq. U allura llum kienet l-ewwel darba illi dawn il-postijiet ġew illiċenzjati. U issa kull post li joffri servizz jista' jiċċekkja x'inhu mitlub minnu. Għaliex jista' jara l-awtorità x'qed titlob minnu u jara s-servizz tiegħu fejn qiegħed. U jkun jista' allura jikkategorizza s-servizz li qed jagħti u wiex dak mitlub minnu jew inkella jrid ibiddel xi affarijiet biex dak is-servizz imbagħad tkun jista' jiġi liċenzjat. L-importanza hija threefold. Meta waqt din l-awtorità kellha ssir illi tirregola tissettja l-istandards fejn fuq servizzi soċjali. Servizzi soċjali kollha awtorità waħda li tirregola. Għandha bħala funzjoni ovvjament il-liċenzjat
ta' kull azienda whatever li toffri servizzi soċjali u għed nħarsu li jgħid importanti. Għannet li il-regoli huma istess għal kulħadd u dawn huma affarijiet biex pubblikati anke wara konsultazzjoni pubblika, mela kulħadd jaf x'jrid ikollu x'jrid jagħti. Għandek ukoll il-fatt li inti ħadd issetta standards, min forsi ftit irid jaġġorna jrid jagħmel l-awtorità għandha section tal-ispettorat. U mbagħad naħseb l-aħħar mill-aħħar ovvjament element tal-liċenzjar rridu jeħseb l-okkażjoni għad kellna x'għadet uffiċi bil-marka fl-settur. U naraw li kulħadd fl-aħħar mill-aħħar tiegħu għandu terku li ntejbu l-kwalità tal-ħajja tal-klijenti tagħna, sew jkunu anzjani, sew jkunu persuni b'diżabilità u anke fost moħħar. Għall-ewwel darba qed nagħtu liċenzja lis-servizzi kollha li huma offruti fil-kamp ta' ħarsien soċjali. Mela il-persuni hemm barra l-aktar persuni vulnerabbli li qed jirċievu servizz ta' ħarsien soċjali llum għandhom rashom mistrieħa huma u l-qraba tagħhom li il-post li hawnhekk qegħdin jirċievu s-servizz minn għandu dak il-professjonist, dak il-care worker, dak is-support worker, dak ġie irregolat, dak is-servizz ġie monitorjat u dak is-servizz huwa tal-ogħla livell possibbli. Mela hawnhekk għall-ewwel darba kif rajna f'setturi oħrajn, jiġifieri nżommu f'moħħna li l-awtoritajiet fuq sma oħra kemm fis-settur ta' finanzjarju, fis-settur tal-gaming ilhom jagħtu liċenzji għal bosta snin. Għall-ewwel darba illum ħriġna l-ewwel set ta' liċenzji tajjeb li ngħidu li l-ewwel set ta' liċenzji l-ewwel 100 minn 250. L-ewwel 100 liċenzja rnexxielna noħorġuhom fl-ewwel 4 xhur. Dak ifisser li kien hemm ħidma kbira mill-ħaddiema kollha ta' din l-awtorità minn taqsimiet differenti ta' din l-awtorità li fl-aħħar mill-aħħar din l-awtorità taħdem b'sinerġija sħiħa imma aktar minn hekk kellna kollaborazzjoni u rida tajba mis-service providers. Tajjeb li ngħid li llum stess ġew fuq is-service providers u qalu li grazzi talli tiġu tagħmlu dan monitoring visits. Mela 11 xahar ilu meta semmejnilhom l-ewwel darba li aħna ser nagħmlu monitoring visits, li aħna ser nwasslu dan kollu għall-liċenzja kulħadd beda jinkwieta. Aħna poġġejna bil-qiegħda, dialogajna, ikkonsultajna u dan kollu wassal biex aħna il-kulħadd se taħnielu nasu li kulħadd ser ikun the same playing field. Illum tajna liċenzji kemm l-NGOs, kemm is-servizzi tal-gvern, kemm is-servizzi tal-Knisja u anke l-servizzi privati. Mela hawnhekk qed naraw firxa wiesa fejn il-kulħadd ħarisna lejh bl-istess quality tools. X'inhuma dawn il-quality tools? Dawn huma għodda li jimmeġerjaw il-kwalità imma l-istess sorta. Mela meta inti għall-istess tip ta' servizz qed tmur għand il-privat jew qed tmur f'servizz tal-gvern qed tuża l-istess riga. U dan dejjem qed isir fl-istess spiritu tal-liġi tagħna li huwa artiklu 22 li jitkellem li aħna bħala awtorità rridu nittrattaw il kulħadd bl-istess kejl u b'mod ugwali u fair ma' kulħadd. Illum in-nies hemm barra jien kuntent li anke jiena stess li ġej minn dan is-settur. Ksibna u bnejna paġna ġdida fis-settur ta' ħarsien soċjali. F'inqas minn 11 xahar ktibna żewġ paġni importanti. F'Novembru meta l-ewwel darba llonċenna l-ewwel set ta' standards li huma ibbekkjati b'liġi. U dik kienet l-ewwel paġna. Illum qed nagħmlu proprju t-tieni paġna. Fejn lin-nies hemm barra tinservulhom rashom lis-servizzi ta' ħarsien soċjali huma liċenzjati, huma regolati, dan ma fissirx aktar burokrazija, imma dan fisser aktar serjetà, aktar koordinazzjoni, aktar dialogu li fl-aħħar mill-aħħar iwassal għal servizz ta' kwalità.